Is-sena li għaddiet saru 13,339 kuntratt ta' bejgħ ta' proprjetà. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 740 kuntratt fuq is-sena ta' qabel meta kienu saru kważi 12,600 kuntratt. Miċ-ċifri tal-NSO joħroġ li l-valur tal-proprjetajiet li bidlu l-idejn is-sena l-oħra kien jammonta għal 3,969 miljun euro, żieda ta' 438.5 miljuni fuq il-valur tal-kuntratti reġistrati fl-2024 meta l-valur kien jisbo 3,530 miljun euro. Ftit aktar minn 90% tal-kuntratti saru minn individwi. Il-valur ta' djar u appartamenti mixtrija minn individwi kien jisbo 3.1 biljun euro. Il-kumplament tax-xiri sar minn kumpaniji. L-akbar ammont ta' kuntratti ta' beħ ta' proprjetajiet ġew reġistrati f'San Pawl il-Baħar. L-NSO ipprovda wkoll tarif dwar il-konvenji reġistrati s-sena l-oħra. Fl-2025 saru 14,578 konvenju ta' proprjetà residenzjali li jfisser żieda ta' 999 konvenju fuq dawk li saru s-sena ta' qabel. Intant fi stqarrija l-Bank Ċentrali ta' Malta kjarifika fact checker fil-Gazzetta The Times of Malta dwar is-sidien tal-proprjetà f'Malta. Qal l-informazzjoni bbażata fuq l-istħarriġ tal-Bank Ċentrali dwar finanzi u konsum tal-familji juri li kien hemm żidiet konsistenti fir-rata ta' familji Maltin li saru sidien ta' darhom. Il-Bank Ċentrali spjega li r-rata ta' familji Maltin fil-grupp ta' età ta' bejn it-18 u l-34 sena li saru sidien ta' darhom żdiedet minn 78% fl-2010 għal 91% fl-2023. Temm jgħid li l-proporzjon tal-familji Maltin li għandhom anqas minn 35 sena żdied ukoll minn 8.7% għal 12.12% bejn l-2010 u l-2023.